Waqt it-tnedija tal-Istrateġija 2030, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Dr. Luke Dalli qal li s-setturi kreattivi u artistiċi ħadmu direttament u indirettament aktar minn 40,000 ruħ u saru part importanti mill-ekonomija Maltija. Spjega li l-istrateġija hija mibnija fuq 3 pilastri ewlenin: l-iżvilupp professjonali, id-drittijiet kulturali u l-internazzjonalizzazzjoni. Bilani jissaħħu l-kundizzjoni tal-artisti u komunitajiet kreattivi. Nagħtu l-għodda sabiex l-artisti tagħna jiżviluppaw b'mod professjonali, għandna wkoll id-drittijiet kulturali, kulħadd għandu dritt għall-kultura. L-kultura mhijiex tal-elit, kultura mhijiex ta' persuna waħda, imma hija ta' dawk kollha li jesprimu ruhom b'mod kreattiv u l-iktar waħda l-qalbi l-internazzjonalizzazzjoni. Id-direttur tal-istrateġija Daniel Azzopardi qal il-pjan jinkludi 55 azzjoni konkreta, miżuri ta' monitoraġġ biex tiġi skurata l-implementazzjoni u trasparenza. Żied li l-istrateġija tfasslet wara konsultazzjoni mas-settur u tindirizza sfidi bħal kundizzjonijiet tax-xogħol, l-aċċess għall-kultura u l-iżvilupp sostenibbli tal-karriri kreattivi kif ukoll l-impatt tal-bidla diġitali u t-teknoloġija. L-istrateġija saret bid-dialogu kostanti mas-settur kreattiv, intqajna mal-artisti differenti, intqajna mal-organizzazzjonijiet differenti li naħdmu magħhom, imma wkoll intqajna mal-komunitajiet biex nifhmu aħjar kif l-arti u l-kultura tinftiem mill-poplu hemm barra u kif aħna nistgħu nkunu aħjar. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Ombonici qal li l-istrateġija għandha lan li tqiegħed il-kultura bħala parti mill-iżvilupp fit-tul tal-pajjiż. Tħares ukoll jissaħħu l-kundizzjonijiet biex l-artisti u l-organizzazzjonijiet ikunu jistgħu jippjanaw u jiżviluppaw xogħol sostenibbli. Għaliex jiddetermina l-avvanz tal-pajjiż. Aħna rridu li Malta tkun aħjar u l-kultura għandha rwol kruċjali mhux biss għalija nnifisha imma anke l-setturi oħrajn għaliex jekk Malta rriduha tkun aħjar, il-kultura u l-arti għandhom rwol kruċjali biex dan isir. Il-pjan jinkludi wkoll miżuri biex jissaħħaħ l-aċċess għall-kultura, il-parteċipazzjoni tal-komunitajiet u l-preżenza tal-artisti Maltin fuq livell internazzjonali fil-waqt li jqisu wkoll l-impatt tat-teknoloġiji ġodda, inkluż l-intelligenza artifiċjali.